L-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu DBRS ikkonfermat li fl-ewwel 3 xhur tas-sena Malta kellha l-ikbar tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi msieħba fiż-żona euro. Fl-aħħar analiżi tagħhom tal-ekonomija Maltija, l-ekonomisti tad-DBRS qalu li tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna żdied b'4.8% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. Ir-rapport juri li tkabbir ekonomiku ta' Malta fl-ewwel 3 xhur tas-sena jaqbes dak irreġistrat fost il-pajjiżi kollha taż-żona euro. Isegwu lil Malta, l-Estonja u l-Litwanja li reġistraw it-tieni u t-tielet l-ogħla tkabbir b'4.6% u 3.8% rispettivament. Minnaħa l-oħra, l-ikbar 3 ekonomiji fiż-żona euro, jiġifieri dik tal-Italja, il-Ġermanja u Franza, raw tkabbir ekonomiku marġinali. Ir-rapport ta' DBRS jinota wkoll li tkabbir ekonomiku fiż-żona euro żdied b'0.4% fl-2019, żieda ta' 0.2% meta mqabbel mal-aħħar 3 xhur tas-sena li għaddiet. L-ekonomisti tal-Aġenzija tal-Kreditu Kanadiża żiedu jinnutaw li f'April li għadda Malta kellha tielet l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, b'3.5% Malta kellha tielet l-inqas rata ta' qatt. Kienu biss il-Ġermanja b'3.2% u l-Olanda b'3.3% li kellhom rati inqas ta' qatt minn Malta. Ir-rapport jinota wkoll li r-rata medja ta' qatt fiż-żona euro kienet ta' 7.6%, tnaqqis ta' kważi 1% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Dwar ir-rata tal-inflazzjoni f'Malta ta' 1.7%, l-ekonomisti ta' DBRS qalu li din kienet fl-istess ilma taż-żona euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.